Issa li l-vjaġġi saru, issa li twettqet il-ħidma biex kull persuna tkun salvata, tinsab għaddejja ħidma intensiva biex ikunu ripatrijati u maquda flimkien il-familji tal-immigranti irregolari li fl-aħħar ġranet kienu salvati mill-Forzi Armati Maltin. Dan għal fatt li ħafna familji ta' immigranti infirdu buħut mill-familjari f'Malta u l-oħrajn f'Lampedusa, l-Italja jew Sqallija. Dwar dan Net News tkellem ma' Alex Tortell, id-direttur tal-Aġenzija għal ħarsien ta' dawk li jfittxu l-ażil. Il-ħidma bħalissa tikkonsisti fil-kuntatt ma' Taljani, kemm fil-livell ta' awtoritajiet Taljani, kif ukoll diversi NGOs u anke l-UNHCR, l-Uffiċċju tal-Kummissarju tal-Ġnus Maquda Refuġjati, il-Red Cross Taljana li huma involuti ħafna biex dak il-records li għanna hawnhekk, ġifieri n-nies li għandna li reġistrajna hawnhekk li ġew salvati u ġew miġġuba Malta, nipperjawhom ma' kemm jista' jkun survivors, jekk għal jrid insibu survivors l-ikbar numru possibbli l-Italja. Il-ħidma jiffukata fuq diversi familji ta' immigranti. Forzi Armati tellaw u ġabu Malta 19 il-familja u diversi minuvi mhux akkumpanjati u numru xi 20 single males, ġifieri irġiel mhux akkumpanjati li xogħol minnhom però kellhom il-familja, ġifieri huma ġew bħala weħedhom, però għandhom parti mill-familja l-Italja jew intilfu. Qed issir ukoll ħidma dwar l-identifikazzjoni tal-immigranti mejtin li nġabru mill-Forzi Armati Maltin. Monsinjur Filip Kallejja. Sissa il-5 mejtin li qegħdin hawn Malta, minnhom ġew identifikati, ieħor dubjus, it-tnejn l-oħra li għadhom mhux identifikati intbagħtu anke ritratti barra ħalli forsi ċeqraba tagħhom jikkonfermaw min huma. Ir-raġuni li qabel ma wieħed jitfen normalment ikun għarraf u tal-kunsens tal-familja. Ippjanata attività simbolika. Jisfiltaw li jingħaqdu ma' refuġjati u jitolbu ma' għal dawk kollha li mutu fil-baħar u dawn il-jiem. Sissa ħsebna li l-qassi il-ġimgħa d-dieħla, għall-aħħar tal-ġimgħa d-dieħla, jipparteċipaw ir-refuġjati u kull grupp ta' refuġjat jagħmel talba bil-lingwa tagħhom qasira u forsi nitfgħu xura. L-esperjenzi huma tal-biża'. Għal-każ ieħor li konna qed insemmu dak li ħal aħbar li oħtu mieta ta' Lampedusa, dak meta ġie jinformani saqsejtu minn qallu u għallu wieħed li kien qiegħed jew magħha minn 3 sigħat jaħdem fil-baħar magħha. Tkellimt miegħu jien personalment ukoll, spjegali kif ġrat il-ħaġa li għamlu 3 sigħat fil-baħar flimkien jistennew per mbagħad jiġi toħtu u prova jżomma per mbagħad kien minuti. Jirriżulta mill-1998 daħlu Malta madwar 19,000 immigranti irregolari li minnhom fadal madwar 6,000 f'Malta.